Irridu niftakru li l-ġilda ta' trabi hija sensittiva ħafna, ġifieri jekk ikun hemm sunburn fuq dik it-tarbija, mhux bil-fors hemm sunburn fuq xi ħadd li huwa aktar adult, xi għandna noqogħdu iktar attent billi tidlek tarbija ta' 3 months eżempju, sunscreen li hemm miktub fuq li huwa safe, imma mbagħad ma jkunx fid-dell, ma jkunx libes wejx. Ma tagħmilx sens. Naħseb iktar għar. Ġifieri dawk naħseb għandhom ikunu l-first step. Protection. U last resort. U last resort sunscreen u dil condition, il-cradle cap hija condition ta' trabi, ġifieri wieħed għandu jifhem li mhix perikoluża, li eventwalment ħadgħaddi ma nistgħu nagħmlu affarijiet biex nimprovjaw is-sitwazzjoni u forsi tgħaddi iktar malajr. Dan il-podcast huwa miġjub lilkom grazzi għal Uriax Skincare, Nias House of Beauty u Quick Fix, ħażebbuġ bżira u fgura. Wasalna l-episodju ieħor ta' Kelmiet ma' Bambinelli u llum reġanna magħna il-Dr. Michelle, issa Dr. Michelle Terribile, għax mill-aħħar episodju il-naqdet fi sagrament ta' żvir sa' nawguralek minn qalbi. U llum il-ġurnata fully qualified pediatrician ukoll. U ħan nitkellmu fuq organu, naħseb l-ikbar organu jiġi, ċekku, l-ikbar organu tagħna li naħseb jibqa' jinbidel tul ħajtna kollha minn meta nkunu fil-ġuf sa meta nixxieħu. U jgħaddi ħafna minn tibdil id-diversi naħseb speċjalment xi niġu fil-proċess ta' twelid, għax ovvjament ġol-ġuf nkunu l-ġidda tkun mal-ilma u mbagħad ħassib ruħha mal-elementi kollha, riħ, xemx, bart, riħ isfel, insomma. Allum ħan nitkellmu fuq kundizzjonijiet li jirrelataw mal-ġilda speċjalment li huma iktar komuni fit-trabi. Eżatt. Mela l-ewwel qed nilqak miegħu, grazzi tal rġajt ilqajt l-istedina tiegħek. Thank you. Il-ġilda għalfejn it-tfal ikollhom iżjed riskju ta' dry skin fl-ewwel jiem tagħhom, fl-ewwel sena tista' tgħid, għaliex aħna tant narawha soft u sapel il-ġilda li kważi qas temmen li tista' tiġi ħarxa u dry, beda jiddaqs kemm soft il-ġilda tal-babies. X'jiġri għalfejn tkun daqshekk delikata? Eżatt, kif għadt inti meta qabel ma jitwieled baby ikun f'ambjent 100% humidity, ikun qiegħed fl-ilma. Mbagħad ħajjoħroġ barra u ħajkun espost għall-arja. Allura naturalment dik it-tranzizzjoni ħadd tirriżulta li f'ġilda li ħadd ixxotta naqra iktar. Huwa normali li jekk mhux il-babies kollha ħafna minnhom ikollhom naqra ġilda xotta. U apparti mit-transition għall-ambjent jisu estern. Mbagħad ikun hemm trabi li jkollhom ġilda naqra iktar xotta minn oħrajn, u forsi daw ikollhom riskju li jkollhom tendenza għal ġilda xotta, jkollhom ekżema, imma fil-maġġor parti tat trabi kważi kollha jkollhom xi ftit ġilda xotta. Alright, u x'nistgħu nagħmlu? Ejja ngħidu għax mela diet ngħidu xi ħaġa li ħa ngħidu hekk ma tantx nistgħu nevitaw, ma forsi nistgħu ngħinu biex ma tkunx daqshekk gravi u ma nħallewx tigrava. X'jista' jagħmel ġenitur biex jgħin kemm jista' jkun jevita dry skin, forsi fejn jidħlu xi prodotti nażlu, il-banju, għax ovvjament ħanerġgħu nużaw l-ilma, jit-temperatura forsi fidejk. So l-ewwel importanti nifhmu għalfejn ikun hemm ġin il-ġilda li għandha riskju li tixxotta iktar mela kif qedna l-ewwel hemm di transition minn ġol-ġuf għall-arja. Imma l-ġilda ta' trabi hija differenti minn dik ta' adults. U koll iżid ir-riskju ta' ġilda li tixxotta iktar. U dil-ġilda jisa kif int fil-bidu tkompli tiżviluppa u tinbidel waqt li l-persuna tikber. Imma fl-ewwel sena tal-ħajja issir l-iktar isu maturation tal-ġilda. So mindu titwielet sakemm talaq sena tarbija naraw l-iktar tibdiliet. U l-ġilda fit-twelid ħatkun irqaq, ġifieri tkun irqaq hemm iktar ċans li tlef fl-ilma, li tkun at risk li tkun irritata minn kimiċi li jidħlu xi mikrobi. Apparti milli tkun irqaq ukoll kollha ċertu properties tagħha, ġifieri li l-ġilda kulħadd għandu bħala barrier u li tirregola t-temperatura li wkoll ikunu immaturi. Dawn ukoll iżidu r-riskju li l-ġilda tibqef l-ilma, tixxotta u tkun at high risk se tiġi irritata. Dawk u l-fatt li tarbija jew tifel jew tifla żgħira ikun għadhom fiżikament żgħar, ikun hemm iktar surface area to volume ratio tal-ġilda.
Ġifieri, again, iktar risk li tintilef l-ilma u li jkun hemm irritation. Ġifieri, jekk nifhmu għalfejn jisu kif inhi differenti l-ġilda tarbija minn dik ta' jew tifel jew tifla ikbar jew adult, nistgħu nifhmu x'inhu l-affarijiet li rridu nagħmlu biex nieħdu ħsiebha. Ġifieri, meta wieħed jieħu ħsieb il-ġilda ta' tarbija importanti li jifhem li huwa normali jkun hemm ftit ġilda xotta. Imma huwa importanti ma nagħmlux affarijiet li jisom ħajjiżultaw f'ġilda li ħatitlef iktar ilma jew li ħannamlu xi prodotti fuq il-ġilda li jistgħu jikkawżaw irritazzjoni, jistgħu jiġu assorbiti, xi dawk jisom il-main principles. Okay. Jiġifieri bħal pereżempju nużaw moisturizer, nimmaġina. Issa moisturizer as such mhux bil-fors irid jiġi ntużat fit-trabi, ġifieri huma dejjem ikollhom ftit ġilda xotta. Jekk tkun ftit u tgħaddi ġifieri waħedha jista' wieħed ma jagħmel xejn. Jekk forsi l-ġilda tkun ftit iktar xotta jistgħu jintużaw ċertu moisturizers, imma importanti ħafna li wieħed jiċċekkja li jkunu safe għat-trabi. Okay. Għax hemm ħafna prodotti li jkollhom ħafna kimiċi magħhom, speċjalment ċertu rwejjaħ, ċertu kuluri li jistgħu jikkawżaw irritazzjoni u jistgħu jgħaddu mill-ġilda ħabba li tkun irqiqa ħafna u tikkawża problemi. Infatti ħafna minnhom ikunu jew unscented jew inkella jkollok a very delicate smell. Tkun simili ħafna. Xi ħadd jiċċekkja li jkunu safe għal babies. Jien naħseb kollox jaffettwa anke il-materjal tal-ħwejjeġ u naħseb anke biex taħsel il-ħwejjeġ fil-verità xi naqra żgħira. Xi naqra żgħira ħajaffettwa, però mhux daqs kemm forsi jaħsbu ħafna nies. Alright. Iktar mis-sapun li dak li jibqa' fil-ħwejjeġ huwa il-fabric softener. Għal-fabric softener, eżatt. Il-fatt li jibqgħu xi rwejjaħ fil-ħwejjeġ jistgħu jikkawżaw irritazzjoni, ma iktar kieku naħseb nara importanti biex ħajinħasel il-baby. Alright, okay. Meta baby jinħasel, so going back to the very start, meta jitwieled baby ma jinħasilx mill-ewwel irid jgħaddu ftit sigħat sakemm ikun safe biex jinħasel il-baby. Mbagħad, jiġifieri imqar 4 sigħat jew 6 sigħat irid ikunu għaddew. Mbagħad il-baby għandu jinħasel jew bilma biss, jew nkella b'ammont vera minimu ta' xi prodott li m'għandux irwejjaħ u m'għandux kuluri u li huwa safe għat-trabi biex ma jikkawżax irritazzjoni. U idealment il-baby jinħasel ġo tabb, ġifieri tabb bathing, mhux sponge bathing fil-bidu. Okay? X'jiġifieri meta ngħidu meta jinħasel ġo tabb il-baby ġifieri jkun hemm l-ewwel jitnaddaf ir-ras tal-baby u xar il-baby u mbagħad jitattew u waqt li qed jinħasel ras il-baby u wiċċ il-baby il-komplement tal-ġisem tal-baby jkun motti u mbagħad jitneħħew ix-xugamani idaħluh fit-tab fejn ħajkun hemm ilma li jkun fitel, xi mhux jaħraq u mhux kiesa, kif għedna jew ilma biss jew forsi vera ftit żgħira ta' xi prodott li m'għandux fragrances u kimiċi miżjuda miegħu. Ħaj jitħalla hemm għal ftit minuti sakemm jitnaddaf u mbagħad mill-ewwel ħajittella u jixxotta inkluż. Alright, jiġifieri mhux ideali li tuża l-sponges. Di aħjar iktar superjuri, speċjalment fil-bidu. Forsi meta jikber ftit iktar il-baby, it's okay. Imma fil-bidu fejn hemm iktar. Biex ma jkunx hemm rubbing naħseb u xejn. Biex ma jkunx hemm rubbing, imma hemm inqas riskju li jiksaħ, hemm inqas riskju ta' irritazzjoni. U l-ewwel sakemm ta' żokra ma tkunx tista' taħslu ġo tabbek. Tista' taħslu. Dik kienet xi ħaġa li kienu jaħsbu fil-passat. Okay. Importanti li ma jiġux applikati kimiċi u affarijiet fuq iż-żokra ma jista' jinħaseb normali. Alright, okay. Għax inti ovvjament mhux ħadkun qed tozzu ġol ilma, ġifieri xorta żokra mhux ħadkun qed naħseb. Ma xorta tkun qed tixxarrab. Okay. Tkun qed tixxarrab. Alright, good to know, di ma konx naf tista' tixxarrab. Kont naf li jistgħu jagħmlu naqal ilma bil-melħ imma ma konx naf okay. Idealment ma tagħmilx kimiċi u affarijiet fuqha. Imma kif għedna aħna meta kienet jinħasel il-baby kemm jista' jkun mhux se nżidu wisq affarijiet. Ekku. Ġifieri. U naħseb anke x'inti ġi biex tixxuttaħ juteb u mhux. Kif nixxuttaw aħna ġieli tejja ħammurru. Ma nkunu aggressivi iktar kien hemm riskju ta' irritazzjoni tal-ġilda ovvjament. Ekku. Anke xi kultant eżempju x-xugamani tagħmel effett issa vedi ovvjament biex ngħidu l-kulħadd jixxi tagħmel bil-dryer. Ma meta tagħmelhom ġo tagħmel bil-dryer jiġu ħafna iżjed soft milli meta tonxorhom. Eżempju kont eżempju komda tat-tifel nagħmluhom ġo tagħmel
Għax jiena tiegħi nħobbhom raffi, imma fuq il-babies ikunu vera, ikunu ħarx ħafna. Importanti li ma jkunux ħarx iżejjed. Ovvjament ikunu ġodda ma se jkunu ħarx ta' ġifieri. Issa meta jkun hemm eczema, kif se narfu jekk hix just dry skin jew jekk hemmx element ta' eczema? Okay, so meta ngħidu l-kelma eczema qed nirreferu għal xi ħaġa iktar kronika. Ġifieri normali li l-babies ikollhom ftit ġilda xotta. Jekk tkun xotta ħafna jew jibqgħu ibatu biha mbagħad nirreferu għaliha bħala eczema. Ġifieri mhux tkun baby li jkollu xi ftit żgħira ġilda xotta bil-fors għandu eczema. Dik hija differenza. Mbagħad ikun hemm tfal li joħorġu minnha l-eczema u jkun hemm min jibqa' jbati biha skont kemm tkun severa u skont jekk ikun hemm xi problemi ġenetiċi, hemm ħafna fatturi mbagħad li jidħlu. Alright, jiġifieri mhux bil-fors pereżempju għax irid ikun hemm il-ħmura hija eczema. Mhux bil-fors. Hija xi ħaġa x'tibqa' tippersisti. Jekk il-ġilda tkun xotta ħafna ħajkun hemm ħmura. Imma xi ftit ġilda xotta hija normali fil-babies kollha fil-bidu. Ġifieri se jaf fil-bidu jkollhom ħarira żgħira ħmura u mhux bil-fors tkun eczema, jaf tkun xi ħaġa temporanja. Babies meta jsuldu ħafna drabi hemm ħafna rashes li jista' jkollhom li jkun hemm naqra żgħira ħmura l-ewwel hemm u xi affarijiet differenti li huma normali u jgħaddu. Ġifieri il-kelma eczema kien refer bħala xi ħaġa naqra iktar kronika. U nimmaġina fiha ħanejdu hekk għal-fini ta' x'tista' tagħmelhom mid-dar huwa l-istess treatment ta' dry skin, li su l-istess care ta' dry skin. Eżatt, imma mbagħad ikun hemm min ikollu bżonn naqra affarijiet iktar qawwi. Of course. Dak li jkun irid ikun gwidat mit-tabib tiegħu ta' x'irid japplika u x'ma japplikax. Imma min ikollu dubju għall-bidu jista' jibda bi prodotti li huma aktar ġentili, għall-ġilda jnaf blarija hawnhekk ikunu apposta for dry skin. Mbagħad jekk il-problema tippersisti, Eżatt. mbagħad wieħed għandu jsib fittex parir jekk hemm xi naqra iktar problemi minn il-ġilda xotta il-komuni ta' trabi, u mbagħad jirreġixxi accordingly. Tajjeb, ekku. Issa ġej is-sajf. Ovvjament ġejja sħana ma tgħinx, speċjalment fit-trabi li qed tgħid ovvjament jitilfu iktar ilma minn persuna li hija kbira, allura fis-sajf ħajitilfu iżjed ilma jekk jiġu speċjalment esposti għax-xemx. Mela, minn meta nistgħu nesponu fil-verità kemm nistgħu nevitaw, imma minn meta ħanejdu hekk huwa safe li tfal tkun tista' toħodhom forsi daqsxejn fix-xemx u li tkun tista' tuża sunblock. Okay, so kif għadt inti idealment kemm jista' jkun nevitaw speċjalment fil-ħinijiet l-iktar qawwijin tax-xemx, bejn 11 u jisu tlieta, kemm jista' jkun it-tfal ma jkunux esposti għax-xemx. Speċjalment fit-trabi żgħar. Jekk tfittex fuq is-sunscreens, hemm ċertu tipi ta' sunscreens li jistgħu jintużaw minn 6 xhur il fuq. U hemm oħrajn li jistgħu jintużaw minn sena l fuq. Ma jfissirx li tfal trabi taħt is-6 xhur għandna nesponuhom għax-xemx u ma nagħmluhomx sunscreen, mhux hekk il-punt. Il-punt huwa li hemm affarijiet oħrajn li nistgħu nagħmlu għandna nagħmlu biex nipproteġuhom mix-xemx. Ġifieri jekk ħanitkellmu fuq trabi tfal naqsmuhom forsi f'dawk taħt is-6 xhur u dawk il-fuq biex nagħmlu aktar sempliċi. Ġifieri trabi taħt is-6 xhur għandna qisu l-iktar ħaġa importanti huwa kemm jista' jkun nevitaw. Imma aħna ngħixu f'pajjiż fejn ħafna xemx, ġifieri mhux hemm dik il-problema ġieli anke fil-karozza. Eżatt. Ġifieri number one nevitaw u mbagħad nagħmlu affarijiet li t-tarbija tkun protetta mix-xemx, affarijiet esterni, pereżempju nagħmluha fid-dell, tintlibes berritta, ħwejjeġ protettivi kemm jista' jkun bil-kmiem twal, irqaq biex ma jħossux sħana imma x'imbagħad nagħmlu ħażin minn band oħra, nuċċali tax-xemx, ġifieri dawn l-affarijiet iktar bħala protection li mhumiex sunscreens. U raġuni għalfejn idealment ma tużax sunscreens f'dik l-età għax kif għadna fil-bidu l-ġilda tkun għadha tiżviluppa, tkun għadha rqiqa ħafna u il-kimiċi l-prodotti li jkunu applikati jista' jkunu jiġu assorbiti fil-ġilda. Issa, il-fuq minn 6 xhur jista' jintuża sunscreen, però hemm tip ta' sunscreen li jista' jintuża mhux tip ieħor. Bażikament hemm ġiex tipi ta' sunscreens jisu broadly, hemm tip li huwa magħmul minn iktar kimiċi, chemical sunscreen, u da jaħdem billi meta jiġu raġ tax-xemx wieħed jagħmel sunscreen u jkun hemm reaction u ħabba dir-reaction ma tidħolx ix-xemx fil-ġilda. U mbagħad hemm mineral sunscreens u l-mineral sunscreens basically jagħmlu shield, ġifieri wieħed japplika jisalega. Eżatt, wieħed jagħmel is-sunscreen fuq il-ġilda u da sunscreen jirrifletti x-xemx, ġifieri ma jsirux chemical reactions, just
jisek għandek mera fuq il-ġilda. Fil-fatt daw għandhom tendenza jibqgħu aktar bojot. Eżatt, għalhekk jibqgħu bojot għax ikun hemm ir-reflection tax-xemx. Issa bej 6 xhur u sena jekk ħanamlu sunscreen użaw il-mineral sunscreens idealment għax il-ġilda tkun iktar matura milli kienet ta' 4 xhur pereżempju, ma xorta mhijiex matura għal kollox. Ġifieri l-balk tal-maturità tal-ġilda tintlaħaq qisu ta' xi sena. Mbagħad il-fuq minn sena jistgħu jintużaw it-tnejn. Ovvjament jekk tifel jew tifla jkollhom xi problemi jkollhom ġilda ftit iktar sensittiva, il-mineral sunscreens dejjem ikunu aħjar hemm inqas riskju ta' irritazzjoni mill-kimiċi. Issa daw hemm minnhom pereżempju il-mineral sunscreen li jgħidlek you can use them from the first day of life. Issejja ngħidu aħna ħanevitaw sewwa, imma ngħidu pereżempju ħankunu x'imkien ġurnata fej jista' jkun li l-baby jkun espost illum il-ġurnata anke t-tinet tal-prems huma bl-SPF, ġifieri imma forsi sa ma ħriġtu sqejtu ma sibx post tad-del. Tkun tista' tagħmilhom ftit żejra forsi mal-postijiet esposti bħal forsi l-wiċċ u l-idejn. Ara, fil-verità ħafna ditti ta' sunscreens ħajdulek li mhumiex safe. Jiġifieri kieku l-advice tiegħi huwa li jekk ħatuża xi ħaġa tara li hemm miktub li huwa safe. Li use from the first day of life, pereżempju. Jekk tara li huwa safe, mela okej tista' tużah, imma xorta naħseb jiena li l-iktar importanti huma l-affarijiet l-oħrajn. Jiġifieri inbilli tidlek tarbija ta' 3 months eżempju, sunscreen li hemm miktub fuq li huwa safe, imma mbagħad ma jkunx fid-del, ma jkunx libes wejx. Ma tagħmilx sens. Naħseb iktar għar. Ġifieri dawk naħseb għandhom ikunu l-first step. Protection. U last resort. U last resort sunscreen u jekk ħatuża xi forma ta' sunscreen qabel 6 months jisom li huma liċenzjati, kieku jiena nażel il-mineral xi daw li jirreflettu il-chemical. Imma dejjem ovvjament importanti li wieħed jiċċekkja skont il-packaging. Għax jista' jkun hemm xi affarijiet miżjuda ma' sunscreens li jagħmlu irritazzjoni fil-trabi. Dejjem wieħed għandu jiċċekkja. Issejja ngħidu pereżempju kien hemm tarbija li forsi b'xi mod ġieli ta' fent ikun msaħħab, ikun għaddejja żiffa u ma nirrealizzawx li hemm il-UV u forsi t-tarbija teħmar u tkun ikollha sunburn. X'jiġri f'dak il-każ, x'għandha tagħmel huwa każ li nistgħu nittrattaw id-dar u nużaw ċertu prodotti, jew huwa każ li pereżempju taħt ċertu ammont ta' età l-aħjar xorta biex inkunu ċertu morru l-isptar ħanna naraw li t-tarbija ma ġietx dehydrated jew hekk. Mela naħseb li ħaġa importanti once li x'ħadd jinduna li jisma' jista' jkun li qed tieħu x-xemx li jieħdu t-tarbija fid-del, okej? Tista' naqra bażika, ma naħseb li ħaġa importanti dak il-ħin. U importanti li wieħed jara li t-tarbija qed tixrob sew għax apparti milli tinħara hemm riskju ta' dehydration bix-xemx. Issa ħabba il-burn per se skont kemm hi ħażina. Normalment jekk ikun hemm ftit żgħira sunburn ħadd għaddi waħedha. Hemm xi affarijiet li jistgħu jiġu applikati imma qabel ma japplikom wieħed irid ikun ċert li huma safe għat-trabi kif ilna ngħidu, ġifieri hemm pereżempju ċertu aloe vera li huma safe from newborns. Ovvjament mhux ideali nqogħdu nagħmlu l-after sun fuq il-babies għax idealment ma jkunux fix-xemx, imma ġieli jiġru dawn l-affarijiet. Issa jekk il-sunburn tidher li hija forsi naqra iktar kera jew wieħed jaħseb li l-baby tidher jista' kollha ħamra, ġifieri jista' jkun li kien espost għal ħafna xemx u hemm riskju ta' affarijiet bħal heat stroke mela f'dak il-każ it-tarbija għandha bżonn tittieħed l-isptar. Fejn hemm dubju wieħed dejjem jagħmel tajjeb li jiċċekkja ma' tabib. Ma normalment ftit żgħira sunburn ħadd għaddi waħedha. Ovvjament irridu niftakru li l-ġilda tat trabi hija sensittiva ħafna, ġifieri jekk ikun hemm sunburn fuq dik it-tarbija, mhux bil-fors hemm sunburn fuq xi ħadd li huwa aktar adult, xi għandna noqogħdu iktar attenti. U wieħed dejjem għandu jżomm f'moħħu li x-xemx iħsar li tagħmel apparti minn dak il-ħin tas sunburn jew dehydration u heat stroke hemm effetti fil-futur. Jiġifieri kemm jista' jkun irridu nipprevenu li t-tfal jinħarqu għax ikun hemm riskju ta' problemi fil-ġilda, inkluż aging ta' ġilda u ċertu tipi ta' cancers, ġifieri hija ħaġa serja u importanti. U llum il-ġurnata u anke swimwear li adattat b'komma twila u bis-saqajn ukoll. U beretta li tatti minn wara, ġifieri hawn ħafna affarijiet, hawn ħafna iktar awareness ukoll. L-istil titapplika sunblock taħtom, imma ikollok double the protection għax inti għandek il-malja u għandek is-sunblock taħt u qed tapplika kull satej.
faċli jinqala, li għandek il-ħwejjeġ Speċjalment ġo ramel. Eżatt, this goes back to li għadna fil-bidu, l-importanti li nipprevenu li it-tfal ikunu fid-del, li jilbsu ħwejjeġ protettivi, inkluż noċali tax-xemx, u mbagħad nagħmlu sunscreens, sorry. U importanti li waqt li jkunu ferja f'post fejn hemm ix-xemx u sħana dejjem naraw li jixorbu sew. U ovvjament, anka forsi fis-sajf, għax dak li jkun jidek ma fis-sajf se nagħmel. Toħodhom il-baħar f'ħinijiet eżempju wara l-erba'. Eżatt. Apparti li il-bajja tkun iktar kalma. Eżatt. Issa, is-sajf ukoll iġib miegħu daqsxejn biċċa, l-iktar biċċa naħseb li ddejjaqni mis-sajf, il-pija il-gdin tan-nemus. U sfortunatament fit-trabi vera tħassruhom. Ovvjament hawn ħafna hawnx tista' tuża to prevent, mhux kollha tista' tużhom fuq tarbija ta' twelid, jiġifieri fuq il-prodott dejjem ikun hemm indikat. Imma forsi naħseb li kbar mistoqsija tal-ġenitur tkun kif ħan induna kux just gidma l OK, tipo gidma ħanuża, jew ħanħalja sa tgħidin tigwidana anti jessaċ, jew nkellejja gidma infettata li l-aħjar immur għand tabib biha. Ovvjament din nixtieq nixxara xi kultant ikun hemm min imur għal sempliċi gidma li tkun tidher ovvja li gidma normali. Qed tifhem? U forsi jkun hawn min jgħidu wieħed gidma normali u tkun għandha bżonn iktar trattament milli krim sempliċi li jkollna d-dar. Mela, it-tfal għandhom kulħadd għandu tendenza jgħidmu ħin-nemus Malta, ġifieri meta tifel jew tifla tiżviluppa dbajjiet ħomor li jkunu qed jikluhom, wieħed mill-affarijiet li għandna naħsbu fihom huwa gdiem ta' xi insetti. U normalment meta jkunu gdiem normali, sempliċi, ikunu esposti f'post fejn ikun hemm naqra insetti, ġifieri jista' jkun ikunu ras barra normali, jew jista' jkun kienu f'xi għaliqi pereżempju fejn hemm iktar insetti. Jitilgħu dbajja ħomor li jkunu ftit mqabżi u li jikluhom. Ġifieri dik hija qisu kif taraf li jista' jkun li daw ikunu gdiem ta' insetti. Jista' jkunu affarijiet oħrajn, ġifieri jekk wieħed għandu dubju importanti dejjem jiċċekkja ma' tabib. Imma normalment l-iktar ħaġa komuni għall-inqas wara xi ġurnata barra jitilgħu dbajjiet hekk huwa li xi jkun xi gdiem ta' xi insett. Issa jekk dil-gidma tiġi infettata, wieħed ħajjenduna bidla, ġifieri ħad tkun taf li kien hemm il-gidma qabel, ħad tkun taf li kien hemm dil-teba ħamra mqabża. Meta tiġi infettata tibda tikber, apparti milli tieklok li kienet tieklok qabel, jista' jkun li tiġi taħraq, jista' jkun hemm xi materja, jista' jkun li jekk l-infezzjoni tkun qawwija jista' jkun li t-tifel jew tifla jkollha d-deni wkoll skont kemm tkun qawwija l-infezzjoni. Imma jekk wieħed qed jaħseb li jista' jkun li hemm xi gidma li infettata importanti ħafna li jaraħ tabib ħalli jibda xi trattamenti kontra l-infezzjoni. Il-gdiem per se jabdu waħedhom, jiġifieri m'hemm għalfejn li jsir xejn. Ġieli meta ikollhom ħafna ħakk nagħtu affarijiet jisu for comfort. Ma jistax iridu jgħaddu waħedhom. Ġifieri jistgħu jiġu applikati xi moisturizers just biex jisu jagħmlu soothing effect, mhux se jgħaddu l-gdiem billi tagħmel moisturizers, imma forsi l-ġilda li tkun ftit kiesħa tgħin biex tikkalma s-sensazzjoni tal-ħakk. U mbagħad jekk ikun hemm ħafna gdiem u forsi ġieli jkun hemm xi tfal li huma naqra iktar tendenza minn tfal oħrajn u jimtlew ħafna. F'dak il-każijiet, ovvjament dik il-ġenituri jkunu jafu u probabbli jkunu ġieli kellmu xi tabib tagħhom u jkunu rakkomandaw li meta jiġri hekk jagħtuhom xi misturi kontra l-allerġiji jew ċertu creams apposta ma li jkunu bir-riċetta ta' tabib. Ġifieri for most people ma jkun hemm għalfejn isir xejn. Ma ġieli jkun hemm min ikun jaf. Għax ġili sekantanti kollhom ħanq għas tħallihom jorqdu, speċjalment jekk ikun xi post krepattiv ġo darhom. Eżatt, ġifieri f'dak il-każ jien naħseb li id-dina tajba li jieħdu xi mistura kontra l-allerġija biex jgħinuhom għall-kumdità per se, sorry. Issa ħaġa oħra li t-tfal ibatu minnha speċjalment newborns huma dawk il-famużi xhur ma' rashom. Dik li jsejħula l-cradle cap, forsi jkun hawn min jipprova jneħħihom għax jara ir-ras tkun tidher maħmuġa vera ma tkunx tidher sabiħa, allura ddejjaqhom. Imma kif għandna nimxu magħha din il-kondizzjoni biex ngħinuha tfiq malajr kemm jista' jkun u fl-istess ħin ma tkunx saret ħsara l-iskalb tat-tarbija li għax ovvjament xorta tkun għadha delikata. Mela ejja nifhmu x'inhi cradle cap l-ewwel xi cradle cap hija
dik li titrabba jisa ġilda ħoxna fuq il-qurja tal-tarbija, ġili jkun hemm ftit fuq il-moħħ u fuq l-eyebrows, ma mostly fuq ir-ras. Hija ħaġa komuni u fiha nifisha mhijiex ħaġa ta' periklu, imma tidher ħafna aktar kera mill-DE. Hija komuni l-iktar f'tfal ta' jisu dawk il-3 xhur, imma nibdew narawha minn 3 ġimgħat sa jisu sena. Ġifieri mhijiex xi ħaġa, hija xi ħaġa li ħafna nies jaraw, ħafna nies ikollhom trabi li jkollhom, imma mhijiex ħaġa ta' inkwiet. Ġifieri eventwalment di ħatgħaddi waħedha, imma kif għedt inti hemm ċertu affarijiet li nistgħu nagħmlu biex ngħinu nradbu dil-ġilda u tgħaddi ftit iktar malajr ukoll. Jeżistu ħafna prodotti, imma fil-maġġor part ta' trabi ma jkunx hemm bżonn ta' prodotti li jiswew il-flus u komplikati, rari ħafna li ikun hemm trabi li jkollhom bżonn ċertu shampoos apposta jew creams apposta. Is-soltu ikun hemm bżonn biss xi ħaġa vera sempliċi li hija almond oil. Li wieħed japplika ammont vera żgħir fuq ras it-tarbija, jimmassaġġja, iħallija jisu 10-15 minutes, u mbagħad billi juża l-brush apposta l-babies, ġifieri brush radba, jikkomja il-flakes mir-ras, u mbagħad jitlaħlaħ ras it-tarbija. U soltu dak ikun biżejjed. Għalli, mhux pereżempju tuża tafhem il-pettina u tipprova tibroxa. Le, ġifieri tibbraxja bis-soft brush. Imma wara li tkun għamilt l-almond oil u tħalli irrattab ftit il-qoxra x'inkella aktar tikkawża irritazzjoni u tirriskja li jekk qed tobrox tista' tagħmel ċertu tisloħ l-iskalb u jkun hemm riskju ta' infection. Ġifieri xi ħaġa li qabel kienet mhux perikoluża tispiċċa b'riskju ta' xi ħaġa li tinfetta ruħha u jkun hemm iktar komplikazzjonijiet. U ovvjament daw ikunu naqgħox ħadd huwa l-ħin tagħha biex titla' mhux ħadd tagħmel darba u jiddependi ta' x'jekk ikollha ftit nimmaġina jaf titlaq b'darba. Ġieli jkun hemm drabi li jagħmluha ftit drabi u daqshekk, imma ġieli jkun hemm bżonn li jkomplu japplikaw dal-almond oil naqra iktar fit-tul. Eventwalment ħatgħaddi. Għax hija kondizzjoni ta' trabi, xi hemm kondizzjonijiet simili ta' ġilda xotta u flejki fl-adulti u fit-tfal, imma hija differenti. Jista' jkun li dik it-tifla jew tifel tinserta meta tikber ikollha, imma dil condition il-cradle cap hija condition ta' trabi, ġifieri wieħed għandu jifhem li mhix perikoluża, li eventwalment ħatgħaddi ma nistgħu nagħmlu affarijiet biex nimprovjaw is-sitwazzjoni u forsi tgħaddi iktar malajr. U din tal-almond oil il-proċedura tista' ssir kuljum sakemm ħanejdu il-di titfarfar kollha. Eżatt, ma tista' titfarfar meta fejn wieħed jikkompli jagħmilha. Tajjeb, u m'hemmx għalfejn nibqgħu nużaw pereżempju xi shampoos partikolari to prevented, nistgħu nużaw il-head to toe pereżempju li kien. Whatever, eżatt. Tajjeb. Issa naħseb l-iktar ħaġa komuni oħra li nsibu fit-trabi in-nappy rash. Naħseb tibqa' anke ġieli toddler ħud sewwa. In-nappy rash naħseb hija xi ħaġa li ma tantx nistgħu niskansawha. Naħseb nazzarda ngħid li kull tarbija tgħaddi minnha. Probably at some point. At some point, jew anke jkun mild jew severe. Naħseb intieri jista' jkun li ma jkollokx, imma ma nafx qatt ma smajt. Jiena personali qatt ma smajt xi ħadd li kompletament. Mhux kulħadd ikollu nappy rash qawwija, min ikollu ġast ħarira żgħira ħmura, imma hija xi ħaġa komuni u jekk nifmu in-nappies x'problema jagħmlu, nifmu għalfejn issir din. Għax in-nappies huma jikkrew ambjent magħluq. Li jkun hemm ħafna umdità. U f'ambjent ta' ħafna umdità hemm riskju ta' ġilda li tiġi irritata, li tinstelaħ, u li jkun hemm infections u irritazzjoni. Ġifieri għalhekk ikun hemm in-nappy rashes. U l-umdità li tkun ġejja bej forsi ftit żgħira ara imma l-babies ma tantx jerqgħu, ġifieri mhux il-main thing. Ara iktar f'toddlers kbar. Imma l-iktar ħaġa il-kontenuti tan-nappy, ġifieri pipi, il-purgar, kollox fin-nappy jikkawża l-irritazzjoni f'ambjent li mhux taħallih joħroġ minn hemm. Ovvjament, idealment in-nappy tinbidel ta' spiss. Illum il-ġurnata in-nappies tad-drab jagħmlu aħjar jew mhux daqshekk għandhom xi differenza. Nixtieq li r-risposta tiegħi biex kif qed tkun. Għax tad-drab ovvjament huma aħjar għall-ambjent, huma ħafna aħjar għall-ambjent. Imma sfortunatament jassorbu ħafna inqas umdità, inqas pipi minn nappies tradizzjonali xi dawk li huma assorbenti. Allura hemm iktar riskju ta'
ta' irritazzjoni ta' nepi li tista' tiġi infettata. Ma jfissirx li wieħed ma jistax juża nepis ta' drab, imma għandu jżomm f'moħħu li hemm higher chances li jkun hemm nepi rash. Tinbidel iżjed ta' spiss forsi. Eżatt, ġifieri l-steps li nagħmlu normalment biex nieħdu ħsieb il-patata tat-tarbija, forsi jridu jsiru iktar attenzjoni minn tarbija li jkollha nepi assorbenti. Tgħidilna xi ftit tips x'jistgħu wieħed jagħmel biex jista' jkun nevitaw. Eżatt. Importanti li wieħed jifhem li probabbli at some point or other ħajkun hemm xi ftit nepi rash, ġifieri ma jippanikjax. Imma iktar ma nbidlu n-nepis ta' spiss, kif semmejt, iktar inqas hemm iċ-ċans li jkun hemm irritation. Ġifieri nepis idealment nbidluhom kull 3 sigħat jew 4 sigħat, ġifieri ma' kull feed bażikament. U wieħed jista' japplika barrier creams. Issa ssib min jgħidlek biex tapplikhom ma' kull nappy change, issib min jgħidlek biex tapplikhom darbtejn kuljum, hija deċiżjoni tal-ġenitur x'jagħmel. Imma importanti li kemm jista' jkun hemm xi ftit barrier. Il-barrier cream ħaj jagħmel naqra inqas kuntatt bejn il-kontenut tan-nepi u l-patata. Ġifieri jekk wieħed jinduna li tarbija forsi għandha naqra iktar tendenza li mill-ewwel ikollha irritazzjoni, ikollha nepi rash, mela f'dak il-każ barrier cream jintuża ta' spiss. Forsi f'tarbija fejn wieħed jgħid jisu mhux sensittiva daqshekk il-ġilda, mela wieħed jista' jużah mhux daqshekk ta' spiss. Ġifieri dak li jkun jisir jara u x'inhu l-aħjar għat-tarbija. L-istess kunċett tal-ġilda xotta jisu. Eżatt. Jiena xi ħaġa li kont insib u naħseb kienet tajni, jiena flok kont nuża barrier cream ma' kull nappy change. U wara li kont nixxuttalhom il-parti tagħhom, kemm jekk ħatuża wipe u kemm jekk ħatuża cotton jew face cloth, li jew tħallija tinxef jew tixxuttaħħam biex tnaqqas l-umdità mill-bidu. Dik ukoll hija ħaġa li tgħin għax ħatnaqqas iċ-ċans li jkun hemm a humid environment fin-neppi. U naħseb dik ukoll għalhekk hawn min il-barrier creams ikun hawn midwives li jgħidulek pereżempju tagħmlix ma' kull nappy change għax hawn minnhom ikunu daqsxejn ħoxnin. Li jista' jkun li jekk inti tħalli ftit likwidu. Ma fem messaġġu huma li ħajjagħmlu ħajprevenu l-kuntatt tal-patata mal-pipin. Ġifieri mhux se jagħmlu ħsara. Naħseb wieħed me ftit affarijiet li nistgħu ngħidu li as long as ikun barrier cream tal-babies, ħsara mhux se jagħmel. Ħsara mhux se jagħmel, eżatt. M'għandi l-ebda oġġezzjoni li jsir iktar ta' spiss. Issa, ġieli nappy rash, ovvjament ġieli jkun vera sempliċi u forsi nużaw barrier cream jew naf kun nappy rash cream li jista' jintuża meta jkun hemm aktar ħmura. Issa, meta in-nappy rash cream huwa xi ħaġa li forsi ħanejdu hekk li tirrikjedi vista għand it-tabib. So, jekk naħseb ikun hemm ftit żgħira ħmura biss madwar il-parti tat-tarbija, madwar il-patata, f'dak il-każ probabbli jista' jkun ittrattat id-dar bil-barrier creams. Jekk jew il-ħmura mhux qed timpruvja, jew wieħed jinnota xi bidliet, f'dak il-każ għandu ikellem tabib. Issa l-bidliet jistgħu jkunu jista' jkun hemm ġilda li actually tibda tinstelaħ, ġifieri jkun hemm isa ferita. U f'dak il-każ jista' jkun hemm bżonn ta' xi affarijiet forsi naqra iktar qawwijin. U jista' jkun hemm tibdila fir-resh, ġifieri apparti mir-resh ta' ftit ħmura mal-patata, jista' r-resh jinfirex u jkun hemm dbajjiet ishom tikki l-ewwel hemm anke ġieli jestendu min-neppi. U f'dak il-każ jista' jkun hemm infection over and above, l-irritazzjoni li jista' jkollha bżonn ċertu ingwenti. Ġifieri in-nappy rash per se tibda b'irritazzjoni, imma mbagħad dik tista' tiġi infettata. U dik ma nafx dan, imma ġieli jgħidu jkun hemm in-nappy rash ta' snien. Dimittu, mhux. Ħafna affarijiet ta' snien huma apparti mill-loġieħ. Nasab iktar question li forsi. Iktar l-affarijiet jiġru fl-istess ħin. Eżatt. Iktar milli in-nappy rash ta' snien. Eżatt. U jafu wkoll anke ħabba l-konsistenza tal-ippurgar għax ġieli jista' jkun hemm tibdil. Ovvjament jekk tarbija għaddejja minn xi gastroenteritis, ħajkun hemm iktar ippurgar maħlut. Eżatt. Ħajkun hemm iktar umdità, ħajkun hemm iktar irritazzjoni u apparti milli umdità il-kontenuti ikunu jaħarqu u jikkawżaw irritazzjoni.
Fil-faġġi li meta jkun neperex gravi jikbu ħafna ma li jippurgaw jekk is-soltu jituk ċans. Msiken meta dan x'ismu jibdew jikbu ħafna biex ikun hemm in-nepi change. Ma nafx l-użu ta' wipes. Jistgħu jintużaw wipes, imma jekk jintużaw wipes, jew jintużaw cloths, cotton wool eżempju, bil-ma biss. Jew kellha jużaw water wipes, ma idealment ma jintużawx wipes li jkollhom irwejjaħ għax jistgħu jikkawżaw l-irritazzjoni. Kemm jista' jkun l-affarijiet ikunu with as little chemicals and fragrances as possible. Iktar ma jkunu sempliċi iktar ikunu aħjar. Naħseb il-qatna ħafna kondizzjonijiet komuni fit-trabiġ, li żgurna ħafna ġenituri ġodda ħajsibu dan il-podcast tutli. Grazzi ħafna li rġajt kont magħna. Thank you. Wasal informazzjoni interessanti li għaddejtilna. Thank you.